Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Sister Teresa insellimlek u nilqek għal programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ngħidu din it-talba semmija. U walla tiegħi irtinqijat it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajjoġbok nisself ruħi din il-virtu li nixtieq u sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħnina bla istijak irrid intenni ta' sikwiet u Ġesu ta' qalb ħelwa u umli għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Eżis semmija kważi qegħdin nispiċċaw dan il-ktieb Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna sibijiet verament ta' siwi għal ħajjitna qiegħda tallimna dil-qaddisa tagħna. Inkomplu llum naraw se tgħidilna permezz ta' siltiet mill-littri li kitbu ħuta u anke xi kuġini tagħha. L-ewwel littra li ser naqraw hija miktuba minn Ċelin, oħt il-qaddisa lil Ġin. Din tiġi il-kuġina tagħhom. Kitbita fit-12 ta' Lulju 1897. U tajtek, Aziza Ġin, għaltila, littra tiegħek tassew li missit li qalbi. Inti tista' tifhem għaltila dak kollu li qiegħda issofri qalbi huwa minnu li l-kbar jistgħu jissejħu lilhom infushom ommijietna, iżda aħna tnejn iż-żgħar din Ċelin qiegħda tifhem ħuta l-kbar jiġifieri Mari u Pauline waqt li u Teris kienu t-tnejn iż-żgħar fil-familja Marten. Meta mietet ommhom, waħda ddeċidiet li tieħu ħsieb Ċelin. U l-oħra lil Teresa għalhekk hawn Ċelin qed tikteb li t-tnejn il-kbar jistgħu jissejħu ommijiet. Iżda aħna tnejn żgħar qed tgħid sirna ħaġa waħda qatt ma nfridna minn xulxin ruħna u qalbna jħabbtu flimkien b'taħbita waħda. Issa l-laħan jinser joħodha minn dan l-eżilju u mhux jien li għandi nħaqqaqa miegħu? O le, l-anġlu għażiż tagħna Teris it-tenni ta' sikwiet klim il-mulej jaqblilkom li jiena mmur għaliex hekk ma mmurx id-difensur ma jiġix għandkom. Imma jekk immur nibatulkom. Din il-qaddisa qed tirrepeti l-kliem li qal il-mulej qabel telaqna. U suktat tgħid Ċelin. Inti tiftakar sewwa iż-żewġ safar ċkejknin b'darhom kaħlan li kont xtrajtlek, Terezin kienet xtrathom lil Ċelin. Kif qatt qaltilha ma nfexxu fil-għana, imma wara l-emmiet wieħed minnhom l-ieħor beda janni bleħen ħelu. U għandna l-isbaħ tiegħu bat mietu wkoll. Rodin Ċelin kitbet lill-kuġina billi qaltilha meta l-Aziza Teris tiegħi tkun mietet infittex li nofri lil mulej għanja li sa issa għadni qatt ma għannejt. Il-ħruxija ta' din id-batija tatini leħen ġdid. Iżda ħallini qafawna x'ma nista' ngħid xejn aktar, jiena jekk imnikta. Din li sejra tħallini jassieħba ċkejkna tiegħi uħti l-Aziza il-ħabiba tiegħi. L-aħjar nofs ċkejken tiegħi. Ma nistax naħseb aktar fil-fond fuq dak li sejjer jiġri, li sejjer joħloq vojt fl-ispirtu tiegħi. Ja l-aktar daqqa fina li tista' tolqotni f'dak li nħoss, forsi tkun l-aħħar daqqa. Imbagħad komplet. L-aħbarijiet huma dejjem xorta waħda, iżda mhux għar. It-tabib jgħid li l-qagħda tagħha hija dejjem sejra tkun iktar gravi. Imma ma hemm ebda periklu ta' mewt sakemm ma tiġrilix xi ħaġa ġdida hekk li tista' ttawwal xi ġimgħa oħra. Hija anġlu u nemmen li ma hemmx truħ oħra bħala qed tgħid.
kemm hemm ħwejjeġ xi tajt fuq din il-qaddisa uħti. Is-semmija, issa se nisimgħu silta minn littra li kitbet Sor Marija tal-Qalb Imqazza li din tiġi oħta Marje u kitbitha l-tzijiet tagħha lis-Sinjura u s-Sur Gwerin. Dawn kienu tassew jirrispettawhom, miktuba fl-14 ta' Lulju 1897. Tikteb Mari. Il-qagħda tagħha ta' Teris mixar, iżda lanqas ma hija aħjar. Il-bieraħ it-tabib qal dejjem nibqa' bla tama għax il-marda minflok ma tonqos dejjem diħla aktar il-ġewwa. Il-għażiża tagħna tsiedan tafu sewwata, iżda kieku tara il-wiċċ ferħan tagħha. Il-wiċċ ferħan is-semmija. Meta l-bieraħ rid nikdbilkom, qalet le aħjar ma jkunu jafu b'xejn. Wara kollox hija dejjem l-istess ħaġa ħalluhom bikwietom biex jaħsbu li jien aħjar, ma rridx tinkwithom mhux veru. Tkompli tikteb Mari. Riċevejna offa kbira, mimlija fjuri, li ħadd ħdejn is-sodda ta' Teris tagħna, li ħassita mimlija għax qawwena bit-tiżjien għas-sultan tagħha. Minnu dan is-sultan tagħha? Għax kienet qed tħejji ruħha għat qarbina li kellha tirċievi fis-16 ta' Lulju. Kienet tant imħeġġa biex tirċievi l-Ġesu. U mbagħad din Mari qaltilhom kemm tħobbkom Teris tzi. Nistgħu naraw li trid tagħmel kull ma tista' biex ma tħallikomx imnikta minħabba fiha. Dan l-aħħar tafx qalt li jokk kull madra superjura tagħtini l-permess niktbilhom u nagħmel li jitqu sewwa minħabba fija. Dan il-waqt biex batuta wis qaltilhom, jew aħjar ngħid li meta tkun qiegħda ssofri aktar u aktar għandha qawwa u virtù ikbar li ma toqgħodx tgerger. Hija bħal ħaruf żgħir li jħalli lil Ġesu jagħmelu. Ma dofes is-semmija. Kemm kienet lesta li tibqa' taħt idejn il-mulej u tħallih verament jagħmelu u bekk kienet dejjem mimlija ferħ u kapaċi tferraħ lil ta' madwara. It-tabib ġi llum ukoll qaltilha u jaħseb li l-qagħda tagħha tista' tul aktar. Dan jagħtina qalet daqsxejn mistrieħ bla ma jneħħilna l-inkwittana. Lanqas tista' taħseb kemm il-Madre Superjura hija twajba magħna u fuq kollox ma' Teris tagħna. Dal-għawdu lill-għażiża tagħna barja taħlewwa u kollha tbissiem qaltilha Madre tiegħi huwa f'dirajk li rrid immut. Mhux fuq l-imħadda imma fuq qalbek. U x'Anġlu ċkejken u għażiż. Ħajjita mhix ħlief melodija tas-sema. Ħuta kollha għandhom kliem is-semmija ta' tifħir għal din il-qaddisa uħtom. Issa is-semmija sa naqraw silta minn ittra li kitbet Pauline, uħt il-qaddisa, lil dawn it-tzijiet is-Sinjuri Gwerin. Miktuba fis-16 ta' Lulju 1897. Tikteb Pauline,
Il-qagħda tal-marida tagħna Teris hija dejjem xorta waħda, ma naħsibx li jitluq tagħha huwa qrib daqshekk, ħsibna fil-bidu li se jkun malajr. Din l-anġlu se tibqa' magħna aktar sabiex tedifikana u tħejjina għat-tluq tagħna. Għada kif qalt li bton ta' waħda mħasba ja ħasra. U jekk infiq, jiena żgurajta fuq hekk għax ma kelli ebda tama li dan seta' jseħħ. Mbagħad Pauline qalet lit-tzijiet, araw kif isserħu moħħkom kemm tistgħu. Dan huwa li tixtieq minn qalba Teris u fis-sewwa kollu għaliex għandkom tkunu mdejqa b'dan it-tluq li lila hija tiġela titenna daqshekk. Qed jagħmlu kuraġġ għal it-tzijiet tagħhom li kienu tant klowsu. Jitħares lejn il-mewt bħala l-messaġġier li huwa ta' min iħobb fuq kollox. Ja saħansitra ħaġa kurjuża u tad-daħ li tisma' kliema. Hija ħinja li qiegħda tara tinxtorob dejjem aktar. Meta ħarset lejn idejha qalet kemm jien ferħana, kemm jagħtini gost li nara l-qerda tiegħi u żiedet tajt. Dan l-imsejken tabib tiegħi. Qalet kif taraħ, kif jerfa' jibda jitħawwad jerfa' rasu minn fuq spallejja ma jafx aktar x'se jaqbad jagħmel. Ikun hekk fuq ix-xwieq li jibda jdur lawnu lien u ma jsib xejn ħlief ċraret, għadam u ħwejjeġ qed tgħidha li anfisha. Dan l-aħħar tkompli tikteb Pauline waħda sowru qaltilha, Teris, int m'għandek ebda biża' mill-mewt, u b'dana kollu l-mewt hija xi ħaġa ta' twerwir. Iwieġbitha, iva, lili nissilni biża' kbir. Imma meta nara murija fl-istampi bħala xi fatat kbir, iżda l-mewt mhix dan. Dan il-ħsieb huwa tal-boloħ, mhux veru. U dak kollu li jkun jeħtieġ li nagħmel sabiex inwarbu il-bot minni huwa li niftakar fit-tweġiba tal-katekiżmu li tajt. Il-mewt hija l-firda tar-ruħ mill-ġisem. Dan huwa dak li hija l-mewt, tajjeb mela, jien m'għandi ebda biża' minn firda li tiswa biex taqqadni għal dejjem ma' Alla hekk twajjeb. Xi ġmiel x'talim u x'kuraġġ qed ittina dil-qaddisa żissemmija. Bad kitbet Pauline, propju ftit tal-jiem ilu kont qiegħda ngħidilha li l-ferħ tagħha kien se jkun tassew kbir meta sa fl-aħħar titlaq minn din id-dinja ta' dmuħ sabiex titenna bil-għaxqiet ta' dejjem. U din kienet it-tweġiba li tatni għalt li Pauline tiegħi. Fil-għaxija kont qiegħda nisma' ftit tal-mużika sebiħa li kienet ġejja mill-bogħod minn qrib l-istazzjon tal-ferrovija u bdejt naħseb li tal-waqt semmur nisma' armoniji bil-wis aktar ħelwin. Iżda dan is-sentiment ta' ferħ għadda malajr. Għal żmien twil issa ma naf x'inhu ferħ ħaj u tassew li bebda mod ma nista' nagħmel xi festa għall-lena tiegħi. Qiegħda biss naħseb fl-imħabba. Diżjed Natali u fl-imħabba li nkun nista' nagħti. U li trata Pauline talaqgħu imma araw, bliema sentenza spiċċat din il-qaddisa żissemmija. Lena tagħha, il-festa tagħha ibiss fl-imħabba li se tingħata meta tmur wiċċ imwiċċ mal-mulej u fl-imħabba li tkun tista' tagħti. Qalet nibqa' kontinwament nitfa' l-wart minn fuq u forsi mhux wart qed ittina lili u lilek dak kollu li qed tallimna żissemmija. Ittra oħra żissemmija minant il-kuġina tal-qaddisa
Sor Marija tal-Ewkaristija l-ġenituri tagħha sintendi kienet tifferma u tsemmi l-missiera ma sintendi kienu jaqrawha fl-imkien dawn il-ġenituri tagħha. Litra nkitbet fl-20 ta' Lulju 1897. Qabel xejn, Papa, natik xi aħbarijiet dwar is-sultana tagħna Teris. Dal-għodu reġgħet neħħet id-dem, saret ħaġa regolari daqs id-dawrin tal-alloġġ. U llum hija hekk jiena minħabba li tassew neħħit ħafna dem. It-tabib għadu kif telaq. Mu kuntent propju xejn li jara hekk u dejjem isib aktar u aktar ħsara fil-pulmun u din l-ħsara tidertila il-fuq u tixteret sal-ispalla. Hija jara li l-pulmun qed jittiekel f'ħafna bnadi. Jgħidilna li sakemm ma jseħħ xi miraklu kbir ma tistax iddum wisq. Ħaġa li tagħmel ferħana fil-fatt lil marida tagħna Teris, Papa. Mill-bqija dwar dak li huwa deni u ħwejjeġ oħra hija dejjem fl-istess qagħda. F'kollox xorta waħda l-istonku qiegħed isajjar xi ftit aħjar il-ħalib li nagħtuha, imma dan ftit qiegħed ikun ilha taġid għax qiegħda tolob u tinxtorob dejjem aktar minn jum għal ieħor. Issa aħna rassenjati ta' Papa u mħejjija għal dan is-sagrifiċċju għax Alla fit-tjubija tiegħu tagħna twissijiet f'waqthom bħal dawn. Il-faraġ waħdini tagħna taf x'inhu, Papa, huwa li ma narawix dbati jiżjed u li naraw bliema għena sejra tħallina biex tmur is-sema din il-qaddisa tagħna. Din is-silta mill-littra hija tispiċċaw nisissemmija. Issa semmija sa naqraw l-aħħar ittra nidaqxejn hija twila. Minand din l-istess kuġina lis-Sinjura Céline Potier. Din min kienet din? Céline Potier kienet ħabiba ta' Teris fit-tfulita. Kienet daqs il-qaddisa fleta u kienet tħobb tilab magħha ħafna. Kitbita fl-20 ta' Lulju 1897. Bdiet billi tajt lil din Céline Potier. Irrid irrod ħajr lill-Alla li jagħmel li jiena nsir naf lil din il-qaddisa għax hekk hija meqjusa u maħbuba fil-komunità. Kienet kieku kellek tara kontejt l-istess ħaġa bħalna u kienet iġġiblek kejra qaddisa. Kienet tara kif tagħmel biex timxi fuq il-passi tagħha. Din tagħha mhix xi qdusija barra mill-ħwejjeġ ta' kuljum u fija lanqas ma hemm xi mħabba għal xi penitenzi kbar mis-soltu. Hija biss l-imħabba. Eżissimja li tispikka f'dil qaddisa hija l-imħabba. Il-ħin kollu semmi l-imħabba ta' Alla hekk twajjeb. Il-bnedmin fid-dinja jistgħu jimitaw qdusita. U anke jienu int nistgħu nimitaw. Għax hi fitxet li twettaq kollox għall-imħabba u li tilqa l-ħwejjeġ kuntrarji l-aktar żgħar, is-sagrifiċċji żgħar kollha kemm huma skont ma jiġu f'kull waqt. Bħala kienet tilqahom ġejjin minn idejn Alla nnifsu. Hija tara lil Alla f'kollox u għalhekk wettqet dmirijietha ta' kuljum bl-akbar perfezzjoni li setet. Kuljum id-dmir kien jirbaħ fuq kollox u dwar kull ħaġa li setet tagħtiha gost hija għarfet qaddes kollox waqt li titenna b'kollox għax toffri kull ħaġa lill-Alla. U kemm huma kbar il-merti li kisbet kieku taf qed tikteb il-kuġina lil Céline Potier u dawn il-ħwejjeġ ġodda sa jwasslu għas-sema. Xi jimilu staqsejta kien hemm xi drabi li għatle Teris lill-Alla xi ħaġa weġbitni. Le, ma niftakar ebda darba. Ukoll meta kont għadni żgħira, ħafna
Beta kelli 3 snin diġa bdejt ma ngħidx le lill-Alla f'kull ħaġa li kien ikun irid minni. Li tagħti tweġiba bħal din, li tkun qed tgħid kollox. Qalet qed tgħid din qalet saħansitra wkoll jiena ngħidha wkoll di. Fil-monasteri karmelitani, fil-konventi anke tagħna, fil-familji, fil-parroċċi tagħna, hija ħaġa rari li tisma' dan li qatt ma tkun qed le lill-Alla fl-ebda ħaġa u kieku tista' tara lena tagħha ħsieb li sejra tmut, li tmut biex tmur tgħix il-ħajja t'Alla, li tmut biex tmur is-sema. Din hi x-xewqa waħdanija tagħha wiċċa jixal meta ngħidula li din ix-xewqa tagħha sejra sseħħ tas-sew. Hija ħaġa mill-isbaħ li tħares lejn il-mewt b'dan il-mod hija wkoll ħaġa ta' faraġ għal daw kollha li jibqgħu hawn għax dan il-ħsieb ma jħallikx tibża mill-mewt u inti nnifsek tibda tħares lejha bena akbar. U bad qed tgħidilha ktibtlek ċelin potjer għax sibt li qatt ma nista' nagħtik parir aħjar milli meta nagħtik bħala xempju lil din il-marida tagħna Teris. Kieku kienet flokok, kieku kella bħalek xi tiġrib żgħir fil-familja, kemm kienet tara ftiħ u frott minnu. Żgur li kienet tara lill-Alla fiċ-ċirkostanzi kollha u kienet toffri lilu kull xewqa żgħira li kienet tinfdilha qalba bħala qatta mħabba perfetta eżis semmija jien nixtieq li hawnhekk nagħtu każ għal dan li sa tgħidilna għax huwa indirizzata lija u għalik. Kull xewqa hi li kienet tinfdilha qalba kienet iddawwara fatta mħabba nagħmlu hekk jien u int. Dan huwa li kienet tagħmel waqt li tibqa' tħossha f'paċi kbira. Iżda jsir kienet tgħidli dan ma jfissirx li aħna ma nħossux niket u tbatija ta'. Fejn jinsab il-mertu jekk ma nħossux dan? Wieħed jista' jħoss dan fil-laħam il-ħaj iżda xorta waħda joffrih lill-Alla u f'din l-offerta tiegħu isib il-paċi kbira f'nofs l-akbar dbatijiet. Bad din il-kuġina qaltilha jien qrajtilha littra tiegħek tal-Teris u qalt li natik din it-tweġiba. Qaltilha qgħid lil ċelin li jien qatt ma jinsejra ninsa lil ħabiba tiegħi ta' tfuliti meta nkun fis-sema nħarisha b'mod kollu kemm huwa partikolari. Ejdela li Alla qiegħed isejħilha biex issir qaddisa fid-dinja u li hu għandu għalija traqat speċjali u mħabba tas-sew partikolari. U littra tagħha hawn eżis semmija qiegħda nibatlek qaltilha dan il-kliem tagħha hekk kif qaltuli. Nieqfu hawn eżis semmija insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share.